Il-Mediterran Film Festival għalaq b'mod spettakolari fil-14 Manuel. Matul din il-lejla diversi films tal-Mediterran ingħataw ġieħ permezz tal-Golden Bee Awards li għattilet darba saru f'Malta biex ġabu fit-tmiem l-festival fuq 9 ijiem. Dan avveniment mhux biss ġibed interess minn atturi magħrufa bħal Russell Crowe, Jared Harris u Barbie Ferreira, iżda wkoll minn delegazzjonijiet ta' studios ta' profil għoli bħal Netflix, Paramount, Warner Brothers u HBO. Il-Kummissjoni tal-Film se ġib dawn id-delegazzjonijiet f'pajjiżna biex jattendu fil-festival u jesperjenzaw mill-qrib x'toffri Malta, mill-pakkett kompetittiv tal-inċentivi fiskali u s-sapport lil produzzjonijiet sal-professjonalità tal-krus lokali. Dan il-mod Malta tattira aktar investiment barrani fil-qasam tal-produzzjonijiet u serja televiżivi barranin. Fota mill-aktar momenti emozjonanti tal-lejla kien fil-ħin meta Russell Crowe tkellem dwar kif Malta għadha tokkupa post speċjali f'qalbu mill-esperjenza li kellu waqt il-film Gladiator u tkellem tifħir dwar iż-sbuħija ta' Malta u l-kultura tagħha u saħaq kif pajjiżna għandu post speċjali f'ħajtu. Sa dan it-tant The Theft of the Caravaggio film Malti kien parti mill-kompetizzjoni tal-festival fejn intwerew 55 film fil-pubbliku b'kollox. Fost dawn il-wiri ta' Mamma Mia, Gladiator 2 ġibdu l-akbar ammont ta' nies bil-fuq minn 1000 kull wieħed. Il-festival kellu wkoll element ta' karità fih, hekk f'kull introjtu minn dawn l-screenings mar bħala qotja lil Puttinu Cares. Is-serata tal-Golden Bee Awards se tkun qed tixxandar fuq One is-Sibt fid-9:15 ta' filgħaxija.